ċifri ppubblikati mill-Eurostat juru li matul l-2015 aktar minn 56,000 persuna neħħew ħajjithom b'idejhom, jiġifieri wettqu suwiċidju. Iċ-ċifri juru li ftit aktar minn 1% tal-imwiet fl-Ewropa saru minn persuni li rriedu jweġġgħu lilhom infushom. Fortunatament, l-istatistika turi li Malta b'8 suwiċidji għal kull 100,000 ruħ kellha fost l-inqas rati ta' suwiċidji fl-Ewropa. Fil-fatt, Malta kellha l-5 l-inqas rata ta' suwiċidji, segwita mir-Renju Unit, l-Italja, il-Greċja u Ċipru. Min-naħa l-oħra, il-Litwanja bi 30 suwiċidju għal kull 100,000 ruħ kellha l-ogħla rata, segwita mis-Slovenja, il-Latvja, l-Ungerija u l-Belġju u l-Kroazja bi 17 suwiċidju għal kull 100,000 persuna. F'kummenti lil One News, il-psikjatra Dr. Anton Grek spjega li s-suwiċidju hija problema li ħafna drabi hija ikkawżata mid-depressjoni. Qal li l-akbar ammont ta' suwiċidji f'Malta iseħħu minn nies ta' età kbira u hemm diskrepanza bejn ir-rati ta' nisa u rġiel f'età żgħira. L-aktar komuni huwa f'nies ta' età kbira li hemm trend mad-dinja kollha mhux Malta biss u għadna ma nistgħux nifhmuha. Hija f'età żgħira, qed ngħidu teenagers u early 20s, l-aktar komuni kien in-nisa jagħmlu iktar mill-irġiel attentati. Issa tan-nisa ma żdiedx imma tal-subien qiegħda tiżdied. Ma nafux nispjegawha, waħda mir-raġunijiet jaħsbu li għaliex is-soċjetà kif qed tħares lejn ir-raġel u l-mara hemm qed tħalli xi influwenza. Iċ-Chairman Kliniku tas-Saħħa Mentali jkompli jispjega kif minħabba l-użu ta' drogi sintetiċi qed jiġu trattati kundizzjonijiet li ma kinux jaraw qabel. L-użu ta' synthetic drugs qed naraw tip ta' kundizzjonijiet li ma kinniex naraw qabel. Illi speċjalment żgħażagħ jużawhom ikunu taħt l-effett ta' synthetic drugs u jibdew judu ħafna dik li ngħidula bizarre behavior, ikunu konfjużi, ma jfux qed jagħmlu min jibda jisma' l-vuċijiet, jew jemmen affarijiet li ma jkunux veru u jiġi psychotic. U sfortunatament din tista' tagħti b'mod qawwi. Dr. Grek spjega wkoll kif il-qraba u l-ħbieb ta' dawn il-persuni m'għandux ikollhom rimors għax persuna b'depressjoni kapaċi tilbes maskra li wara jattaħbi dak li tkun għaddejja minnu. Sfortunatament hemm dik li jgħidula masked depression, illi xi ħadd ikun għaddej minn depression, tista' tkun depression severa u ħadd ma jinduna. Kellna atturi kbar internazzjonali li ddaħħu lid-dinja u ħadd m'għanduna l-għaddejjin minn depression. Jiġifieri żgur min kellu xi ħadd qribu li għadda minn depression jew għamel attentati ta' suwiċidju u m'għandunax żgur m'għandux iħossu guilty. Għax hawn ħafna minn iħossuhom guilty u mhuwiex il-każ. Dr. Grek temba appell imqanqal biex l-istigma li għadha teżisti fil-konfront ta' persuni b'kundizzjonijiet mentali tispiċċa għal kollox għax fi kliemu fil-maġġoranza tal-każijiet li kieku dik il-persuna tkun fittxet l-għajnuna illum tkun għadha fostna.